Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn jiena u Lino illum ħan nitkellmu fuq il-pastart. Ix-xitna tal-pastart. Ekku, dan l-esta taħwil, pjanta li tikber jisim daqqas, il-prodott tagħha, l-frotta tagħha tinoġob ħafna mal-Maltin. Lin, qed ngħidu l-esta taħwil, din hawnhekk tinxtara minn nurseries, korrett? Ekku, dawn iva mixtieq minn nursery. Dana fi żmien in-nurseries ma kienux jeżistu jew xi ħaġa żgħira u l-bdiewa kienu jkabru kollox minn tagħhom f'tagħhom. Dana kienu jħallu pastarda sabiħa biex iż-żerra, issebbel u żerra u jieħdu żerja minnha. Issa, illum l-ewwel nett fuq ammonti żgħar dak il-proċess mhux se tagħmlu. U jekk qed nitkellmu fuq għall-mara tad-dar jew id-dilettant tad-dar, imur sa nursery, jażel erba' xi tliet li jrid u ikollu biex jgħaddi l-ħin. U l-vantaġġ huwa li inti m'għandekx għalfejn il-proċessi li toqgħod paċenzja titfa' żerrija tistenna u forsi ma tikbirlekx, hawnhekk inti diġà taf illi ħatirnexxi ħatikber. Ajju għandek il-xitla lesta barra minn hekk mhux prattiku li l-metodu kif semmejtlek jiena dak qed insemmilek fuq skala kbira u xorta l-bdiewa llum jixtru xitelles xorta waħda. Ikollok suċċess kważi garantit. Sententi għandha l-edewa tagħha kemm il-farfett u insetti oħra. Biss hawnhekk fuq skala żgħira mhux se nsemmu kif taqbad tgħid rimedji għas-sempli raġuni illi din jekk tara xi ħaġa inti faċli tieħu ħsiebha tnaddafa anke bidejk stess jew taħsilha u tkun solvejt il-problema. Fuq skala ikbar hemmhekk aħna ġoddar. Aħna ġoddar. Issa inti qed insemmu aħna d-dar. Din tinżera ġo pott jew trid ikollok ġardina fejn jkollok ftit ta' ħamrija? Dment li għandek ħamrija jew kompost biżżejjed biex jieħu pjanta ta' delqas tikber xorta waħda, xorta se tagħmel. Imma forsi ma jkollokx dak is-sodisfazzjon għax ikollok waħda jekk għandek pott kif se naqbad ngħidlek kważi ta' 20 litru materjal ma tantx tista' tagħmel iktar minn waħda għax hi kabbarija. Kikun reċipjent tawwali jaf tagħmel tnejn forsi tlieta u jikbru żbieħ xorta. Issa jekk għandek il-roqa ħamrija tagħmilha distanza bejn waħda u oħra ta' dak il-pitu nofs jew kif naqbad ngħidu 40 ċentimetru sewwa u bejn fil-liera ringiela u oħra għandek dawk il-35 ċentimetru ta' jiġi. Mela Lin, imma meta iż-żmien li qiegħda tagħmilha fil-pots u kemm iddum biex tikber biex issir. Moħħok biex tiekol. Sewwa, għandek mal-4 xhur mal-4 xhur. Il-proċess kollu. U meta rridu nibda? U tagħmel differenza. Jekk pereżempju inti diħawilta għall-aħħar tas-sajf, ikun għadu sħun it-temp. U ġran id-daqsxejn itwal milli kikun Ottubru. Jiġifieri jekk inti din ħawilta fil-bidu jew l-aħħar nofs wissu suq. Il-ħadd teġġimgħat xemx tajba, dik tajta boost ngħidlek. Jekk imbagħad ħawilta għall-aħħar ta' Settembru, jaf it-temp ikun għadu tajjeb, imma ġurnata saret iktar. U id-dum da xikni. Jibisir tħawil irid isir minn Awwissu sa Ottubru u Novembru nistgħu naslu? Tibqa' għandek perjodu twil ta' taħwil. Fil-fatt il-produzzjoni tiegħu tibda kif taqbad tgħid għandek ix-xitwa mill-aħħar tal-ħarifa ix-xitwa kollha. Sewa, u minn kull waħda inti ħajkollok frotta waħda, iva, il-pastard hemm diversi razzezza jiġifieri, imma pjuttost kabbari il-pastard dik pjanta u l-frotta tagħha tinoġob ħafna mal-Maltin, imma diversi modi kif tissajjar, palat tajjeb u nutrijenti. Mela, nirringrazzjak Lino, illum skoprejna ftit kif nistgħu niżiraw il-pastard id-dar u ovvjament ikollok xitla bħal dik illi meta jkollok aptit is-sajjara tista' tmur taqlaħħa u tikolha. Nirringrazzjakom u narakom għal programm ieħor.